Pożizzjoni donna moħħa biex toqgħod tippreżenta l-mozzjonijiet fil-Parlament. Jiena moħħi f'dar riżultati, għalikom, għal-uliedkom, għaż-żwieġ tagħkom, għal-mara u għar-raġel li qed taħdem, għaż-żgħażagħ tagħna, għal dawk li qegħdin jiggradwaw mill-università, għal dawk li joħorġu mill-MCAST, għal dawk li jiddeċidu li b'xi mod jew ieħor wara l-iskola jidħlu fid-dinja tax-xogħol. U qed ikollu jagħmel dal-garanziji. Jien m'għandix għalfejn nagħti garanziji għax il-fatti jitkellmu waħedhom. U jekk niġu għal garanziji jrid infakkar illi Evarist Bartolo li kien Ministru tal-Edukazzjoni fi żmien qabel l-elezzjoni tal-1996 kien wieħed lill-istudenti li ma jmissilhomx l-istipendji u waqqas għamel 24 siegħa fil-gvern bħala Ministru għax x'missilhom l-istudenti. Propju missilhom l-istipendju li kien qed jingħata qabel taħt amministrazzjoni nazzjonalista.